Iġġieda kontra l-faqar hija tema ewlenija tal-Jum Internazzjonali taż-Żgħażagħ għal din is-sena, ġurnata li se tiġi ċelebrata madwar id-dinja nhar il-ġimgħa 12 ta' Wissu. F'din l-okkażjoni l-Aġenzija Żgħażagħ f'pajjiżna organizzat attività għal madwar 60 u 70 żagħżugħ u żagħżugħa bil-għan li titqajjem aktar kuxjenza dwar din l-istess tema. Waqt l-attività f'Santa Venera, grupp ta' żgħażagħ ta' bejn 13 u 17 sena ikkonkorrew bih ġarhom biex jaqsmu l-opinjonijiet tagħhom dwar is-suġġett. Kien hemm ukoll il-partiċipazzjoni ta' organizzazzjonijiet mhux governattivi li b'xi mod jew ieħor jaħdmu ma' żgħażagħ li jgħixu l-faqar. Għaldaqstant intalbet ukoll ix-xhieda mill-Caritas biex jitkellmu fuq din it-tema. Waqt sessjoni ta' diskussjoni, rappreżentanti ta' organizzazzjonijiet diversi spjegaw kif ċertu vizzi jistgħu iwasslu għal faqar fost iż-żgħażagħ u Noel Zammit Poli mill-Aġenzija Żgħażagħ fisser it-triq il quddiem. Iddiskutejna wkoll allura il-way forward, issa xi jmiss. U żgħażagħ ħarġu b'numru ta' inizjattivi biex juru huma wkoll li bl-idejat tagħhom iż-żgħażagħ jistgħu jelbu l-faqar u jelbu allura anke l-vizz li jkunu qegħdin fihom. Waqt l-attività ltqajna ma' Matthew Vella, żagħżugħ parteċipant ta' 16-il sena li ħasem bħala parti mill-proġett tiegħu tas Systems of Knowledge. Peress li żagħżugħ u hekk kien hemm nipparteċipa nissoċjalizza aktar maż-żgħażagħ anke tgħinnik dawn l-affarijiet li tinterakti iktar magħhom issir tafhom iktar fejn ċertu skills hemm bħal komunikazzjoni u kooperazzjoni magħhom. Tifhomhom iktar anke mill-aspett ta' forsi jkun dejjem xi problemi u hekk titkellem magħhom dawn l-affarijiet. F'attivitajiet bħal dawn tkun enfasizzata l-importanza tal-inklusività u tnejn filgħodu kien hemm żgħażagħ minn kull spettru tas-soċjetà. Fost dawn Naomi Paġgazan, tfajla b'diżabilità li għandha 15-il sena. Illum hawnhekk kiblaw jisalsa. Bħala segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ, Chris Aġus ittenna l-impenn tal-Gvern biex ikun miġġieled il-faqar fost iż-żgħażagħ. Jiena nemmen li l-akbar arma sabiex niġġieldu l-faqar hija l-edukazzjoni u għalhekk dan il-Gvern qed jagħmel l-akbar sforz naħseb sabiex kull żagħżugħ u żagħżugħa jingħata l-opportunità li jkun ippreparat aħjar għall-isfidi li toffri l-ħajja.